Waqt li l-Parlament iddiskuta l-estimi tal-Budget 2026 għall-Ministeru tal-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, il-Ministru Rodrigue Galde spjega li l-Gvern qed jalloka 81 miljun euro għad-Dekasteru, waħda mill-akbar nefqiet fl-istorja tal-akkomodazzjoni soċjali. Il-Ministru rimarka li bejn l-2024 u l-2025 aktar minn 900 familja daħlu fi djar ġodda u l-lista ta' stennija naqseb bin-nofs meta mqabbla ma' dik tal-2017. U tenna li dan ifisser li kull jumejn familja saret sitta waqt li semma wkoll il-proġett ta' 260 appartament affordabbli li qed isir mal-Knisja fil-lokalitajiet tal-Fgura, ħal-Kirkop ta' Ġorni u Witilajn, u qal li dan kollu u t-tisjeħ tal-allokazzjoni għas-sena d-dieħla jkomplu jsaħħu l-missjoni tal-Gvern Laburista għall-ġustizzja soċjali f'dan ir-rigward. Id-dritt li wieħed ikollu dar saqaf fuq rasu mhux att jew xi rigal jew inkella karità. Il-housing huwa ta' importanza kruċjali, taħtieġa soċjali, huwa wieħed mis-sisien tad-dinjità tal-bniedem. Fid-diskors tiegħu Galdes irrefera l-iskemi ewlenin offruti mill-Awtorità ta' Djar bħal nikru biex nassistu li permezz tagħha aktar minn 1300 familja qed jgħixu fi proprjetajiet privati mikrija għall-użu soċjali, kif ukoll l-iskemi tal-First Time Buyer, id-Deposit Scheme, l-Equity Sharing u n-New Hope li b'mod kollettiv għenu eluf ta' familji jiksbu dar b'dinjità. Il-Ministru enfasizza wkoll dwar ir-riforma tal-kirjiet b'aktar minn 70,000 kuntratt li ġew irreġistrati minn dun bidlet il-liġi. Minn barra hekk semma li l-Viżjoni Nazzjonali għall-2026 tinkludi aktar proġetti ta' riġenerazzjoni urbana, sistemi ta' kontroll kontra l-abbuż u permessi aktar maġlin għal proġetti soċjali. Waqt is-seduta għamlu l-interventi tagħhom ukoll id-deputati Davinja Samuthili, Katja De Giovanni u Romilda Zarb li l-kol enfasizzaw li l-housing ma jfissirx biss li jkollok biss il-binijiet iżda li toffri ħajja sana dinjituża u sigura lill-familji.